Bosta Ġiljaniżi l-ħat filgħodu stempħu maħsuda bl-aħbar li ħajjet waħda minn fosthom inħatfet f'waqt bla mistenni. Dan wara illi mara tilfet ħajjita traġikament f'dara stess wara li r-residenza tal-vittma illi ġiet identifikata bħala Anna Spiteri ta' 68 sena intbelet minn nirien. Il-każ seħħ l-ħabta tal-5 tal-ħadd filgħodu f'wesa Agostino Savelli f'San Ġiljane. Uffiċjali tal-Pulizija tad-Distrett flimkien ma' membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili marru mill-ewwel fil-post fejn bdiet minnu fih l-operazzjoni ta' attivi tan-nar u dik ta' salvataġġ. Madankollu kif in-nirien ġew kontrollati u l-membri ta' salvataġġ irnexxilhom jitlu fir-residenza, sfortunatament sabu lil Spiteri bla ħajja biswit il-gallerija msaqfa kawża ta' nirien. Mill-ewwel indikazzjonijiet jidher li fil-ħin tal-inċident il-mara kienet tinsab waħedha fir-residenza. Kelliema qrib l-investigazzjoni tkellmu ma' Net News fejn spjegaw illi jidher illi l-mara provat tifrex il-barra minn dara madankollu qalb in-nirien u tħaħen qawwija sfortunatament kien kollu ta' xejn. Ta' filwaqt li sorsi qrib l-investigazzjoni stqarrew ma' din il-kamra tal-aħbarijiet illi il-fjammi qawwija tkebsu minn sigarett. Bosta qraba u ġirien esprimew il-ħażda u d-dispjaċir tagħhom għat-telfa għall-arrieda tal-anzjana huma deskrivewa bħala mara b'qalb tad-deb li dejjem kienet tkun bitbissima fuq fomma. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Caroline Farrugia Frendo illi ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.